Hemm ħafna ditti li jikklejmi hawnlek kienu huma il-pjonieri tal-crossover segment jew l-urban SUVs, biss it-Toyota bla dubju hija waħda mill-pjonieri. Karozzi li dejjem għamlu suċċess kbir għax ir-RAV4 dejjem kienet waħda mill-aktar karozzi li din id-ditta bjat. Illum qed inħarsu lej ir-raba' ġenerazzjoni li fil-fatt ħarġet fl-2013, biss illum qed inħares lej facelift li għadu kif jasal Malta u ġab miegħu ftit-tibdil mhux ħażin, inkluż l-ewwel darba li hemm l-option ta' hybrid system fuq ir-RAV4. Fej it-tendenza hija ġeneralment li l-vetturi qed jibqgħu jew l-istess daqs jew jekk jista' jkun jiċkienu, it-Toyota bir-RAV4 għamlet l-oppost u kibret b'20 ċentimetru, ir-raġuni hija li tat ħafna iktar spazju fuq ġewwa. Raġuni oħra għal dan il-kobor huwa l-fatt li llum ir-RAV4 qed taqsam il-platform tagħha mal-NX 300H tal-Lexus u l-Lexus hija il-premium brand tat-Toyota żgur mhix xi ħaġa ħażina. Ħan nitkellem ftit fuq il-Magni u l-packages li fil-fatt wieħed jista' jażel minnhom. Jekk tridu l-Magna diesel li qed nipprova llum 2-liter 145 brake horsepower, din tiġi biss front-wheel drive u b-6-speed manual gearbox. L-emissions huma baxxi 1-4 grams kull kilometru u Toyota sostni li b'dan il-combination l-karozza suppost tagħti viċin is-60 mil bil-gallum. Min mill-banda l-oħra jixtieq il-Continually Variable Transmission, Automatic Gearbox, u l-All-Wheel Drive, allura irrid imur għal Magna Petrol 2-liter, 143 brake horsepower, l-istess skont it-Toyota supposta tixi 60 mil bil-gallun, imma fej jitlu emissions jitilgħu għal 152 grams kull kilometru. It-tielet option hija ta' sistema hybrid, għandek Magna 2.5 liter petrol, ovvjament il-power pack li flimkien itellgħu il-potenza għal 198 brake horsepower. Performance tajba minn 0 għal 100 km fis-siegħa fit 8.4 sekondi għal volja il-karozza tiżen xi 175 kg iktar minn dik diesel jew petrol. Consumption nibqgħu fl-istess akwati xi 58 mil bil-gallun, il-continually variable transmission hija parti mid-pakket biss wieħed għandu l-option jekk imurx għal front-wheel drive jew sistema all-wheel drive. Id-dimensjonijiet ikbar tal-karozza jfissru li fost affarijiet oħra hemm iktar spazju fuq wara. Huwa prattiku għax kif taraw huwa ċatt faċli biex wieħed jabbi u joħroġ l-affarijiet u għandek ftit aċċessorju bħal dik in-net li fil-fatt tista' żomm affarijiet fiha u ma joqgħdux jiġrulek. Ħaġa li timpressjonak żgur fir-RAV4 ġdida huwa l-ispazju fuq wara u daqsxejn, il-legroom, il-headroom u anke l-fatt li m'għandekx transmission tagħni lura l-art ċatta kompletament, faċli biex wieħed imur minn naħa l-oħra tal-karozza u tliet adulti joqogħdu b'kumdità. Hemm varji trim levels u kull wieħed pakkett partikolari. L-Active huwa l-entry level, il-business li provide il-lum, il-features principali u mal-fog lights għandek satellite navigation system u id-dwal u l-wipers jixalu automatikament. Il-business plus jiġi bil-biba tawra li hija power tinfetaħ automatikament. L-Icon mbagħad iġib is-seats li huma parti ġilda u parti Alcantara. Mbagħad l-XL li huwa top of the range għandek full leather seats, għandek parking sensors qudiem wara u għandek ir-roof rail. Ir-RAV4 niddiskrivija bħala prevedibbli, kemm xejn konservattiva, biss għall-kategorija wiesa ta' nies dan huwa eżattament li jridu mill-vettura tagħhom. Għandek potenza adekwata, il-grip eċċellenti u għandek is-setup ta' suspension li huwa artab biex tagħmel ir-rikba iktar komda. Is-setup tar-RAV4 fuq ġewwa tipiku tat-Toyotas moderni, għandek id-dashboard dominat minn screen kbir 7-inch li qiegħed ippożizzjonat tajjeb u ħafna mill-funzjonalità fil-fatt tużamm minnu. Mbagħad il-buttuni u switches l-oħrajn qegħdin kollha pożizzjonat tajjeb biex jagħmlulek high-tech abboard ferm iktar komda. Ir-RAV4 jibqa' mainstay fil-product line-up ta' Toyota b'dan il-mudell il-ġdid qed joffru dera isbaħ, akbar b'aktar spazju prattiċità fuq ġewwa, magni iktar effiċjenti u jekk nitkellmu fuq reliability apparti s-serħan ta' moħħ ta' Toyota għandek ukoll 5 snin garanzija mingħand it-Toyota stess.